Mario Aġusta, 57 sena minn Taslima li jaħdem bħala fotografu tilef ħajtu traġikament f'inċident li seħħ il-ħamis filgħaxija f'Wied iż-Żurrieq. Aġus kien qiegħed jieħu ritratti lill-koppja li ser jiżżewġu fil-ġranet li ġejjin fil-ġnien b'Sweet Torri f'Wied iż-Żurrieq. U għaw jieħu ritratti Aġus kien ukoll qal lill-koppja biex ma jersqux sas xifer għaliex kien perikolus minħabba li fuq il-post m'hemmx il-qugħ. Għal xi raġuni iżda l-fotografu tilef il-bilanċ u waqal isfel qoli ta' aktar minn 3 sulari u spiċċa fil-baħar. Kien l-aru stess li qabeż il-baħar biex jgħinil l-aġus u jtellgħu l-art, u ma jtellgħu bil-laneġġ tat-turisti li joperaw fiż-żona. Fuq il-post isseħħet ambulanza li ħadet lill-fotografu l-isptar Mater Dei fejn minnu fih ġie ċertifikat li kien qiegħed fil-periklu tal-mewt. Sfortunatament huwa tilef ħajtu matul il-lejl. U għam ifhum li l-inċident kien traumatizzanti għall-arusa. Il-ħanut tal-fotografu li jinsaf ħal-qormi illum kien magħluq minħabba luttu fil-waqt li numru kbir ta' kollegi tax-xogħol ta' Aġus ħallew sensiela ta' messaġġi ta' kondoljanzi lill-familja Aġus fuq siti elettroniċi fl-internet. Bil-każ kienet informata l-Maġistrat tal-Assa Consuelo Xerri Herrera li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.